minn żona bla użu għal spazju attrezzat tad-dilettanti tal-karavans. L-Aġenzija Infrastructure Malta għaddejja bl-aħħar irtokki biex żona identifikata f'Baħar iċ-Ċaq fil-limiti tan-Naxxar tibda tintuża mid-dilettanti tal-karavans qabel jiranka l-istaġun tas-sajf. Mifruxa fuq medda ta' 2500 metru kwadru din iż-żona kapaċi tilqa' 40 karavan. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon qal li dan ix-xogħol qiegħed isir bis-sem tal-Ene Malta u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Ġimagħtejn oħra din dal-akwati jistgħu jibdew jintużaw, imma wara s-sajf jitkompla x-xogħol biex inkomplu nsaħħu l-faċilitajiet bħal servizzi bħal dawlu ilma u anke faċilitajiet sanitarji għal min juża l-akwati. Ix-xogħol f'din iż-żona li ħad tkun amministrata mill-Kunsill Lokali tan-Naxxar beda 4 xhur ilu. Interventi bażikament kienu invellar tal-art, tnaddif tal-erja u li jkun hemm retaining wall mad-dawra tas-sit biex joffri żied sigurtà u biex joffri l-qoħ għal min se juża l-akwati. Bl-istess mod is-Sur Falzon qal li qed isir xogħol f'żona oħra għal karavans fil-Mellieħa qrib l-inħawi magħrufa bħala ta' Qortin Itwil illi x-xogħol fuqha mistennijiet lesta sal-aħħar ta' din is-sena. Ir-rimarka dawn iż-żewġ proġetti qed isiru b'investiment ta' €1,000,000 minn Infrastructure Malta.